Insellmilkom. Illum il-Ħadd 2 ta' Awwissu. Nilqakom għall-quddiesa ta' 18 il-Ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-Kappella ta' Santa Marija Maddalena fuq l-Irdum ta' Ħaddingli. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Dum Mark Mallija Poli. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nagħti merħba lil kull min qed isegwina minn din il-kappella ħelwa fuq l-Irdum ta' Ħaddingli. Kappella antika, żguri hawnhekk 700 sena, iddedikata lil Santa Marija Maddalena. Il-kwadru titolari li għandu 15-il sena jirrappreżenta l-Ġesu f'jum il-qawmin tiegħu jiltaqa' u jagħti l-aħbar lil Marija Maddalena. U jibata x-xandar din l-aħbar sabiħa li aħna kull nhar ta' Ħadd inħabbru f'jum il-mulej. Ejjew fil-bidu ta' din quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbuh ukoll jeħlisna minn kull ħsara u minn kull mart. Inti triq li twassalna inti l-missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej. Intom li bikom laġġ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u ħulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu ir-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu il-favuri imwiegħda lil David. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj għas-salm inwieġbu mulej inti jittaffi x-xewqat tagħna. Mulej inti jittaffi x-xewqat tagħna. Twajjeb u ħanin il-mulej,
idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien, mulej, inti ttaffi x-xewqat tagħna. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Int tiftaħ idek u xxabba il-kulħadd bil-ġid. Flimkien, mulej, inti ttaffi x-xewqat tagħna. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Flimkien, mulej, inti ttaffi x-xewqat tagħna. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, l-żmien tissa u tal-ġej, la setat, l-għoli u lanqas il-font. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj il-lana. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwani l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'ħin niżel l-art mid-dgħajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'ħin sar fil-għaxija, id-disċipli tiegħu resqu lejh u qalulu dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu hawn ma għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħa l-5 ħobżiet u ż-2 ħutiet, rafa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tuhom lid-disċipli. U d-disċipli nawluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba u ġabru l-bxejjex li kien fadal u imlew bihom 12 qoffa. U kien hemm madwar 5,000 raġel dawk illi kielu barra n-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'mument partikolari ħafna fil-ħajja ta' Ġesu, għalkemm l-Evanġelju stess ma jagħtinix dettalji ma jibda b'dan il-kuntest verament partikolari. Ġesu jisma' bl-aħbar
tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista. Dak li kien indikah bħala l-ħaruf ta' Alla li neħed nobit tad-dinja. Dak li kien preżenti fil-mamudija tiegħu. Dak li urih lid-dinja. Ġesu jifhem li bil-qtil ta' Ġwanni l-Battista ir-responsabilità kollha li wassal is-saltna ta' Alla hija fuq. Imma nistgħu nimmaġinaw ukoll kemm ħassa Ġesu tant li l-Evanġelu stess jgħid li jħoss li għandu bżonn joqgħod ftit waħdu. In-nies tifhem issa li anke miet Ġwanni l-Battista li il-kalamita tal-qalb ta' Ġesu hija qawwija ħafna u tmur tiġri biex tfittxu u ssibu. Ġesu iħares lejn il-folla, il-Vanġelu juża verb qawwi. Jitqanqal b'sentimenti ta' ħniena u bibda ifejjaq il-morda tagħhom. Bil-Malti fil-Vanġelu smajna l-kelma tħassarhom, imma mhijiex biss li inti titħassar xi ħadd. Ġesu jitqanqal b'sentimenti ta' kompassjoni, ta' mħabba, ta' ħniena. Nixtieq nieqaf fuq dan il-punt u nikkollegah ma' dak li smajna mill-ittra tal-Apostlu missierna San Pawl lir-Rumani. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu. Ebda ħlieqa oħra ma jistgħu qatt bl-ebda ħaġa jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Anke f'kuntest ta' violenza għaliex qatlulu ħabib kbir, il-mulej jibqa' jħobb, jibqa' juri sentimenti ta' ħniena, ta' kompassjoni. Hija l-imħabba li ħadd ma jista' jifridna minnha. Din il-kompassjoni mhix biss espressa fil-fejqan ta' Ġesu, fit-tagħlim li jgħallem, imma wkoll fil-kura li għandu għal kull wieħed u waħda minna. Id-dixxipli jgħidulu isma' dawn għandhom bżonn imorru fil-villaġġi ħalli jixtru x'jieklu għax ilhom hawn, għatuhom intom x'jieklu. Ġesu jieħu ħsieb ukoll il-bżonnijiet konkreti tan-nies li tant iħobb, imma għandu bżonn l-għajnuna tad-dixxipli tiegħu. Innutaw li hu jitma' l-folla ta' 5,000 raġel, inkluż mbagħad iżjed nisa u tfal. Ġesu għandu bżonn l-għajnuna tad-dixxipli tiegħu. Il-ftit ħobs u ħutiet li għandhom, il-barka tiegħu hija barka fuq l-għajnuna li se jagħtu d-dixxipli. Il-kelma li jagħti lid-dixxipli Ġesu jagħtiha lilna wkoll, lili u lilek. Meta aħna naraw tant bżonn fid-dinja, anke fostna, illum nisemgħu il-kelma ta' Ġesu tidwi fil-qalb tagħna. Għatuhom intom x'jieklu. Il-mulej se jbierek u jkattar dak kollu li konna bżonn għaliex lesti naqsmuh ma' ħadd ieħor. Illum il-mulej jbierek il-ġenerożità tagħna, xi ħaġa li dejjem tagħmlilna kuraġġ lilna l-Maltin u l-Awċin, kull meta jkun hemm bżonn tal-għajnuna inkunu minn tal-ewwel li nagħtu daqqatit. Jiena inkompli nħeġġeġ il-poplu f'din it-tradizzjoni qawwija ta' ġenerożità mhux biss bejnietna imma anke ma' kulħadd, inkluż il-barranin, anke dan il-mument ta' sfida partikolari. Nistgħu ngħidu li l-Evanġelju tal-lum ukoll wassalna biex nifhmu li fil-kuntest li fih qegħdin ngħixu, kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu. Ġesu lest ifejjaq imma qed jitlob minna li nagħmlu il-parti tagħna. Illum nixtieq insellem lil kull min qed jagħti semu
dan il-kuntest ta' pandemija biex aħna nibqgħu safe. Dak ukoll huwa l-ftit li kull wieħed u waħda minna nistgħu nikkontribwixxu biex il-mulej iħarisna u jkompli ħarisna. Ma naqtgħux qalbna mill-imħabba ta' Alla, għax l-ebda ċirkostanza misedmedna mill-imħabba tiegħu. Jiena biss nista' ngħid ma ridekx, Alla li ħabni mu se jitlaqni qatt. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salvu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qahma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u b'mod speċjali nitolbu għal pajjiżna biex il-mulej ħarisna minn kull deni u minn kull għawġ. Nitolbuk dan kollu mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija, tal-qaddisin mod speċjali ta' Santa Marija Maddalena u tal-patruni ta' kull pandemija San Sebastian Martri u Santu Rocco. Dan nitolbu lek Ġesu Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamil li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Weħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem
u l-xox tal-ħajja biex jatina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Mario, mal-isqof Maħtur Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Marija Maddalena u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġisem fl-imkien. Ikun jiswew l-innes ħalbu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen.
Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal-la, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ibqa' għajn dejjem u lejl il dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid għatihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Insellem lil kull min isegwina permezz ta' TVM2 u il-medja soċjali inħeġġeġ lil min jista' biex jersaq lejn it-qarbin fil-knejjes tagħna u fl-istess ħin imma nobdu ir-rakkomandazzjonijiet, l-indikazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Min ħossu li huwa vulnerabbli tajjeb li jkompli jsegwi l-qudiesa tal-ħadd mid-dar, imma kull min jista' tkun ħaġa sabiħa li nersqu fil-knejjes tagħna nhar ta' Ħadd biex nirċievu l-Ewkaristija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella dedikata lil Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli. Din il-kappella inbniet fl-1646 u ħadet post kappella oħra li nbniet fis-seklu ta' qabel. Fil-modi, il-kappella kienet il-punt ta' referenza għas-sajjieda li kienu jbaħru fil-biċ ta' Malta
u għal-bdiewa u l-familji tagħhom li kienu jgħixu f'dawn l-inħawi. Wara dik l-informazzjoni fuq il-kappella, infakkarkom li l-insara kollha, mod speċjali l-persuni mhux vulnerabbli, huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-quddies filwaqt li jkomplu josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:09 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-Talba tar-Rożarju fuq TVM2 mill-Kurja tal-Arċisqof. Grazzi u l-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.